Dak tas-sibt filgħaxija waqt il-programm dis-set kien l-ewwel dibattitu bejn id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech u l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Lewis Grech qal li l-Partit Laburista irid jitkellem dwar fejn irid iwassal lil pajjiżna. Rridu ngħidu Malta fejn rridu tmur aħna. Mis sempliċement ngħidu buzzwords biss għax il-finanzi qegħdin fis-sod. Grech qal li bidla importanti li jrid il-Partit Laburista hija dik li jġib liċ-ċittadin fiċ-ċentru tal-politika u tat-deċiżjonijiet li jittieħdu. Nixtieq li nibdew relazzjoni ġdida maċ-ċittadin. Jiġifieri l-onestà tar-relazzjoni li għattien hija għalija sempliċi ħafna. Id-deputat mexxej qal li l-Partit Laburista se joffri programm elettorali b'wiedi li jistgħu jitwettqu. Qal li l-Partit Laburista se joffri politika differenti minn dik li kellna sal-lum. Aħna ħanatu viżjoni, ħanatu miżuri u ħanatu wkoll xi ħaġa differenti lill-pajjiż. Għandna l-enerġija, l-motivazzjoni li ħanippruvaw nagħmlu politika differenti milli kien qed issir s'issa. Nisperaw wkoll li l-Partit Nazzjonalista jaqbel li ssir tip ta' politika differenti. Lewis Grech qal li problema kbira li għandu l-Partit Nazzjonalista hija dik ta' nuqqas ta' pjanar. Wieħed mill-problemi kbar tagħkom hija mismanagement u lack of planning. Jekk ħatieħu l-Arriva, jekk ħatieħu l-Arms Limited, jekk ħatieħu il-MEPA, jekk ħatieħu l-Power Station, il-PWSC, dawn huma kollha problemi kbar li qed jikkawżaw lill-pajjiż diversi problemi fundamentali. Grech fakkar li l-ġimgħa d-dieħla l-Partit Laburista se jħabbar il-pjan tiegħu għall-enerġija li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Żied li min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa fid-dmir li jgħid se jagħmel fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-bqija tal-qasam tal-enerġija waqt li jkun kontabbli dwar x'sar f'dan il-qasam fl-aħħar snin. Waqt li akkuża lil Partit Nazzjonalista li qed jibbaża l-kampanja elettorali tiegħu fuq il-biża', Lewis Grech qal li l-Partit Laburista se jimxi b'mod differenti. Sfen nippruvaw li konna kampanja pożittiva, kampanja li tkun veru tiddependi fuq l-issues. Id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech qal li l-Partit Laburista se joffri bidla fid-direzzjoni li mhux se tkun biss bidla fil-gvern, iżda wkoll bidla fil-valuri bħalma huma l-kontabilità u t trasparenza. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil tkellem dwar dak li sejjaħ bħala bidliet straordinarji li skont huwa il-Partit Nazzjonalista ġab fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Jiena għalija din tfisser bidla straordinarja fil-ħajja tan-nies ta' kuljum tagħhom. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista għamel dawk li għalih huma rekord wieħed wara ieħor fejn jitlu affarijiet li jorqtu l-ħajja ta' kuljum tan-nies. Fuq l-iktar affarijiet kruċjali għal ħajtek, aħna tajnik riżultati konkreti. Fatt, rekord wara l-ieħor. Il-Viċi Kap Nazzjonalista iġġustifika l-fatt li ma twettqitx il-weda tal-income tax billi qal li dan ġara minħabba l-kriżi internazzjonali. Jiġifieri meta wedni aħna, le, Reno, mhux ixenger rasek, meta wedni aħna ma kienx faqqat il-kriżi internazzjonali. Lewis Grech iżda fakkar li l-Partit Nazzjonalista kien qal li jagħmel din il-weda propju biex jilqal din il-kriżi internazzjonali. Simon Busuttil iġġustifika wkoll il-problema ta' mediċini out of stock. Żgur li ġieli jkun hemm mediċini out of stock, anki jekk tmur għand tal-grocer ġieli jkollha affarijiet out of stock.